Wara li l-gvern ilu issa xhur sħaħ iffukat biss fuq it-taqlib intern u wara li nesa kompletament l-istat li tinsab fih l-ekonomija ta' pajjiżna, Roberta Bela jinsab fix-xifer li jdaħħal lil Malta f'excessive deficit procedure, da minħabba li l-iżbilanċ fil-finanzi pubbliċi sploda u l-famus surplus tar marrieħ. Kienet il-Kummissjoni Ewropea li fl-aħħar sigħat ħarġet twissija ċara li l-gvern ta' Bela minħabba deficit enormi li għandu pajjiżna u minħabba deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin. Apparti il-gvern Malti hemm lista ta' 8 pajjiżi li għandhom din l-istess twissija fosthom is-Slovakkja, il-Polonja, l-Ungerija u l-Italja. Bil-gvern jgħid biss li l-iżbilanċ se jinżel għal taħt it-3% fl-4 snin li ġejjin. Fl-analiżi tagħha l-Kummissjoni mhux biss twissi li l-gvern dwar id-deficit iżda twissih ukoll dwar il-problema enormi tat-traffiku, l-isfidi fis-settur tal-edukazzjoni u n-nuqqas ta' investiment f'sorsi rinnovabbli ta' enerġija. Dan apparti il-fatt li qed jinħarġu sussidji bla pjan. Il-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li wara l-analiżi li saret tal-mod kif qed jimxi bih il-gvern ta' Bela qed jiġi propost tinfetaħ excessive deficit procedure. Dan il-pass mistenni jkun konfermat ix-xahar id-dieħel. Fl-aħħar kwart tal-2023 Malta reġistrat l-ogħla deficit minn fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea b'9.4%. Dan wassal biex id-dejn ta' pajjiżna sploda għal 10 biljun euro. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern injora repetutament it-twissijiet tal-Partit Nazzjonalista u anke tal-korpi kostitwiti biex jieqaf jgħaddi flus kbar lil ħbieb tal-ħbieb. Dan fil-waqt li saħaq kif dawn l-iżviluppi juru biċ-ċar li għall-korruzzjoni qed iħallas il-poplu Malti u għawċi. Il-Partit Nazzjonalista appella sabiex il-gvern ta' Roberta Bela jieqaf iberbaq flus il-poplu u jassigura li n-nefqa tiegħu tkun waħda sostenibbli.